Fil-ġimgħat li ġejjin fiċ-ċentri tas-saħħa madwar Malta u Għawdex ser jibda jingħata servizz ta' konsulenti tad-dijabete sabiex il-pazjenti ma jkollhomx għax imorru aktar l-isptar Mater Dei. Dan tħabbar mid-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn waqt żjara li għamel f'inizjattiva oħra ta' Health Living in the Community fil-Mellieħa. Il-ġimgħat li ġejjin il-Gvern ħajkun tibda servizz ġdid tad-dijabete fiċ-ċentri tas-saħħa tagħna. Għandna kemm impjegajna żewġ konsulenti ġodda biex ħafna mis-servizzi tal-outpatients li sal-lum qed jingħataw f'Mater Dei nibdu ntuhom permezz ta' dawn iż-żewġ konsulenti u t-timijiet tagħhom fiċ-ċentri tas-saħħa tagħna. U għażiet jgħid li dan is-servizz ġdid ser inaqqas bil-kbir il-ħin li sal-lum il-pazjenti kellhom jistennew sabiex jinqdew minn servizzi simili fl-isptar Mater Dei. Da jfisser li s-servizz ħajkun iżjed biex in-nies naqsu anka l-żmien ta' stennija li sa issa kien hemm f'Mater Dei u nkunu qegħdin nagħtu servizzi personalizzati lill-pazjenti tagħna. Il-Ministru għas-Saħħa qal li dan is-servizz il-ġdid u biss ħolqa waħda minn bosta inizjattivi li saru fil-qasam tad-dijabete fosthom introduzzjoni ta' mediċini ġodda fuq il-formularju tal-Gvern. Intant fil-Mellieħa bosta anzjani sarulhom testijiet mediċi u ngħataw tarif siewi dwar saħħithom. Is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjani Anthony Agius De Celis qal li attivitajiet simili bħal dawn jgħinu biex l-anzjani jibqgħu b'saħħithom u attivi fil-komunità. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.